Il-pożizzjoni li ħal Gvern Malti sabiex ikun ta' spalla l-familji u n-negozji Maltin u għawċin fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali brabta mal-enerġija kienet waħda korretta. Iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela f'kummenti li ta' wara l-intemm l-aħħar summit tal-Kunsill Ewropew għal din is-sena fi Brussell. Il-Prim Ministru qal li s-settur tal-enerġija kien fuq net tal-aġenda fil-laqgħa bejn il-mexxejja Ewropej u spjega x'inhu l-pass li jmiss għal jiem li ġejjin. Għal darb'oħra il-pożizzjoni li ħa pajjiżna f'dal aħħar xhur illi appoġġja kemm jista' lill-poplu tiegħu kienet waħda illi għal darb'oħra kien hemm qbil fil-Kunsill Ewropew illi hija l-pożizzjoni l-korretta. Naturalment reġa' feċċ illum kemm hija ta' sitwazzjoni inkwetanti l-pressjoni fuq dan il-settur partikolari, ġifieri nhar it-tnejn li ġej issa wieħed qed jistenna illi jintlaħaq qbil fih dan il-Kunsill tal-Ministri tal-Enerġija u hemmhekk fejn tajna direzzjoni li hija waħda ċara biex jekk jista' jkun fit-19 ikun hemm il-konklużjoni ta' din id-diskussjoni huwa importanti partikolarment fejn tidħol il-parti tal-price caps u għax din mbagħad timpinġi ħafna fuq il-kompetittività tal-ekonomija Ewropea li kienet suġġett ieħor illi ddiskutejna llum imma hija direttament allaċċata mal-kwistjoni tal-enerġija. Fid-diskussjonijiet fi Brussell saret referenza wkoll għall-att li se jiġġieled l-inflazzjoni fl-Istati Uniti u dwar x'impatt dan se jkollu fuq il-kompetittività tal-ekonomija Ewropea. Dwar l-istess tema fosthom dwar l-enerġija rinnovabbli, il-Prim Ministru qal li dan kollu se jibqa' jiddomina d-diskussjonijiet fil-laqgħat bejn il-mexxejja Ewropej għax-xhur li ġejjin. Naturalment se nidħlu għal sena oħra illi t-topic tal-enerġija se jibqa' l-iktar wieħed li jibqa' ta' diskussjoni tista' tgħid importanti fil-xhur ngħid jekk mhux snin illi ġejjin l-alternattivi għall-enerġija tradizzjonali fosthom l-enerġija rinnovabbli kienet suġġett ukoll li missejna miegħu illum is-sena d-dieħla nemmen li jkun suġġett li nibqgħu nittrattaw dwaru. Fid-diskussjonijiet bejn il-mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea issemma wkoll il-potenzjal li jeżisti fil-pajjiżi Afrikani. Bil-Prim Ministru Malti jisħaq kif l-Afrika għandha ferm x'toffri fosthom bosta riżorsi u opportunitajiet. Imma aktar minn fuq kollox u punt li semmejtu kemm il-darba kien il-potenzjal illi jeżisti fl-Afrika li ma nħarsux lejn dan il-kontinent bħala wieħed ta' problemi imma wieħed ta' riżorsi u ta' opportunitajiet. Imma biex ikunu nistgħu nisfruttaw dak l-opportunitajiet ta' benefiċċju taż-żewġ naħat jiġifier tal-Unjoni Ewropea fuq naħa tal-kontinent Afrikan fuq in-naħa l-oħra, irdu nittrattawhom bħala partners tagħna, bħala partners li huma ugwali, ma narawhomx biss bħala sors ta' migrazzjoni għax fl-aħħar mill-aħħar ħafna mill-pajjiżi fl-Afrika għandhom l-immigrazzjoni hija problema tagħhom infushom għalihom ukoll. Il-Prim Ministru qal li f'dan l-aħħar summit għal din is-sena rakordjalità b'saħħitha bejn is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea u sostna li jemmen li dan id-dialogu huwa l-mod korrett ta' kif flimkien se nimxu l-qudiem.